Fittmim il ġimma li ġej madwar 400 -er fruħ mistennija u l-Park Nazjonali ta' Taqali a 16 il edizzjoni ta' din is sena tal-Festival Prestigious Earth Garden. Kifilu jgħamil sa mis sena 2007 dan il-Festival Muzikali Popolari se servi ta' pjattaforma fejn in natura il-muzika, id-diversita' -il u l-ħajja jizzewġu fl-imkien. Irriton bil kbir din is sena tal erdgarden Garden se servi biex dawk kolla li se jattendu Li al li u li għandhom għal-album il-mużika wara suċċess tal-edizzjoni ta' sena l-oħra se jkollhom fejn jixxalaw minħabba li se jkun hemm xejn inqas minn ħames palkijiet. Fuq dawn il-ħames palkijiet il fuq minn mit mużiċist internazzjonali u anke lokali se jkunu qed idew u lil dawk preżenti arti mużikali. Se tkun qed iddomina l-mużika minn madwar id-dinja kollha, mużika reggae, l-alternative rock, id-dab, il il-hip-hop, il-psychedelic trance, il tekno l asset il-house, l-electro, id-dramen il Base u aktar. Barazla kbira ta' Ekel din id-darba u lirt Garden se jissensibilizza l dawk li se jattendu dwar diversi aspetti marbuta mal-ambjent. Din is-sena esklusivament se jkun il participazzjoni tal-fuq minn 50 bankarella li se jirrappreżentaw il-wirt kulturali ta' diversi partijiet tad-dinja. il sena esperjenza pieniri lokali fil-camping se kol prezenti fl Garden ta' din is-sena fejn wieħed saħan sitra jista' il weekend hemmhekk. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm prezenti fost l il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo u ċermen tal-Awtorità tat-Turiżmu Gavin